Nsalmilkom eżis telespettatori nil akom għall-intervista tal-lum ma' persuna illi li mandu bżon tal introduzzjoni fil-specialment ma' segwaċi tal-sport tat table tennis, Edward Baldakino Nsallim u grazzi tal l ajt l-istadina. Nsallim lek grazzi l-istess Edward, forsi jafek bħala koċ, imma qabel ma naslu sadak l-istadju tal-karriera kienem ħafna ħafna xoll għabel. E, Forse tajdenna kem il involut volut u bil tennis bħala zmin, anki kem kellek ke etta? Mela, pratikament, data eta zaħira. Se li involut fil-loba 30 sena, soba. Bdejti nil-akvisolta ma meta kelli 9-10 years. Ovvijament, bħal kullħat jibda bħala tajtħani prova bħala hobby player u minni prova hobby player minn dak iż-żmien l-istorja ma ofertat. Ġifieri fajt għaddej tista' tgħid kullinkwa ċirkustanzi li kelli fil-ħajja u fajt għaddej sallum il-ġurnata. Kif bdejt? Ġifieri minn fej bdiet il-ħajra tat-table tennis qed immorru lura fis mux ħażin l-lum, ġifri forsi l-lum faċ li jessi sip mejda ta' table tennis, forsi qabel f-xiu centers nimmagina minn fejb di. Naqbel mi perfettament, l-lum il-ġurnata, iż zazak ta' l-lum għandhom opportunate kbar kbar, fizbinna l-istoria kienet differenti. Semmejt punta jappa għafna inti, jinti, illi il-li mdak kienu popolari għafna il-youth centers. illi li tista tajt inti biex tuħu break mill ħajja ta' kol-jum, tumur il-Jud Center. U l jud Center, kellem diversi sports, minn uħob ħaġa, minn uħob oħra, jiena dejjem kot nintefa, niftakar dejjem fuq il-mejda ta' table tennis. U minn bdejt il-karrera tijaj. Insertajt kont laki u koll, il-persuna li kienet tuħuħsi fil-Jud Center, nisil minnaw Mr. Jawabela, kien dilettant ħafna ħafna, fil-fat kien jilafu u koll table tennis, U darba kien għalli jgħet, għalli, għu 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 turnament, għu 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 tit-partner ma' minn tilab, għallura kienem ħija u għallura konen għattaw si twal sessions u koll fl-imkien. Min ħija u koll kienem għal-għafillu l-papatijaj, l ruħu immens, għanka bada jilab u ġelijanka sessions ma' konċi ma' minn it u u kontnamel anka sessions miaw. Kienem l-inna mejda u koll għanka iddar, ġawal garax, u tista' istatajt mwara l-iskola, ħajti kienet kun mill-iskola għal-garax u mill-garax sjeri il-belt namel session niftijem ma players uħrajn. Tistaħi kot nilab kważi, kwaħazi mit-tnej ħad Forsi tiftakar l-ewel unuri ġifri għanki għak forsi f'dawn il-Jut Center, forsi kortu t-organizzaw competitions Wara, irbaħt ħafna naturalment unuri ma dejjem jajdu dik l-ewel darba tibqa tiftakara għal omrok Naqbel mirak Andrea. perfettament, Andrija. l inti persona tiftakar dejjem tal-ewel tibqa oġġet immarkat ġomokħok. Um, uh, L-istess dan li semmejt uh, Mr. Joe Abela kien taħħan fin fil-National Championships dak izmin kienu under 14. Kadet kienu under 14. Un-niftakar, um, uh, ovvjament, kienet l-ewel unur li kont sir ċampjon ta' Malta tal-under 14. bat, ovvjament, dejt nikkompeti under 17, ħaġa uħra. Imma dik kienet hija xi ħaġa li baqgħet immarkata u niftakar ukoll qiegħda impinġija u ddimajnejja it fil fil kont erbaħt. Ara kemm erbaħt f'daw 30 sena, imma baqgħet immarkata ġewwa moħħi. Fast forward minn dak l-ewel parteċipazzjoni tijak f-kompetizjon internazjonali, e jek sejjer zbal, t-mur l s-sena 1987 fil-kampjonati dinija tal-Indija, fl indija Ixtiftak minn dik l-esperienza, naturalment, l-istess, bħal ma semmejna fil-mistoqsija ta' qabel, e, f-diversi turnaments internazjonali, ma l-ewel darba dar tkun speċjali. Ovjament, dejjek betnajdu, illi dan inti fil-li jiena player nikkompeti ma players lokali fuq level u fuq ambient zaħir lokali. F'daqqa wahda spiċċajtruħi World Championships. Etna rawan ki ritratti, Edward forse tista tajdenna. Dak huwa dak huwa World Championships illi kniftakar tajjeb kien sar ġewwa l-Ġermanja li wieħed milli watt emmek jgħja tent ħanirġivi servis mill-opponent. Meh, di ta' uwek naħsebk spiċċat ill-loba jgħja warbaħġi punta jgħjieb, allura, ovvijament, importanti, il-tensjoni tijak u kol, s Ta' njodeli li konnet najdu li, da' specialment ta' njodeli, kien ġo stadium enormi, kien uħed mill ikbar World Championships, u il-ħolma, immaġinaħ, il-li jenti dak-izmin t-dobaxi katalog u t-tara ra' minnu l-World Champions u minnu ma' it-Top 20 ta' d-dinja u f'daqqa wahda fil-li jgħata u ma' kifat l-ewel tilab ilab ġan f'daqqa wahda mort jem u ta' ra' daw il-players u ta' jgħet najdu li kont għadegżajn ġviri għak jem għet jem għet jem għet jem għet jem liżar li konti firt. U xie tħos bħala player, ġveri għal dawk it-fall anki jizjettart nitkelmu dwar dawk it-fall li l-lum t-koċja. Xie l-lum inti tista t-fem, Naturalment, xie tifel t-fell 14 sena anki jekkilab fuq level internazjonali. Yes. Ara, tejnek min kull aspet, Andrija. Għax inti ħafna konfidenza, vera li tkun it-tilafan ka ma players ikbar minnek, ma players tal-level ħafna iżjed minnek, imma dejjem titallem, Dejjem ġifieri jiena kont apparti illi nilab kont inqatta si attwal ġol-ġim narhom jilagħbu. U dejjem dak iż-żmien ma kienx dak il-coaching kif hawn illum sewwa, allura tara u tiġi Malta u tipprova. Allura dejjem dejjem hija esperjenza minn kol aspett. Plus illi kif kodet qed l-ewwel hija ħolma għal dak li jkun illi inti fil-li player fuq stampa fil-li player et taraħ xdejk et jela, biċvirija. Bix tila pontri u kol. li players, yes, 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 yes. Illi et tila fmaċi player, li' u a world class player, li' e xaħħati u kol esperienza u unika. Naturalment, min dakinar, i-parteċipajtu għat għanki irbaħt unuri, numru kbir, ta' unuri fostum, ta' i-plina jidut min darbit ċampion nazjonali, għandek unur jew medalja partikolari li tibqa għal qalbek fil-karriera? Ara, Andrea naħseb jiena kull kul atleta e, dejjem ħares lejn tiegħu number one li jibda li jsir e, national champion, li jsir il-number il one ta' uh, fl-isports tiegħu ta' pajidu. sewwa. Dik kienet dejjem il-ħolma il tiegħi illi rittin sir dejjem ċampjon ta' Malta, ovvjament tal, tal, tal-gbar, ta' żar kont ħadta darba qabel. E, naħseb dik hija waħda mill-ħolm e, mil li kelli ill, li, li dejjem li kelli naspira li insir National National Bedykia, xa, haja, li, istir, li, Champion. Bidik hija xi ħaġa li ssir l-ewwel darba ta' Malta, e, hija xi ħaġa li naħseb Sodisfazzjon personali kbir. Xiet fissera għal atleta, jinti naturalment għad tkellem mill-lenti ta' player ta' table tennis, imma naturalment ija esperienza li jaddu minna l-atleti kolla. Il-fatt li jinti meta t-mur barra u għanki jekk kun għaw turnaments internazjonali et din nisiru għaw Malta li t-rapprezenta l-pajis, probablement ija l-iktar ħarġa li atleta jaspira għalija. Inti kellek xorti kif edna tamila ħafna drabi. Kif tid-deskrivi l-esperienza tijak meta tkun et tirrapprezenta ambasġatur ta' Malta? Yes, nista' ngħid li l-unur li bissa ħadha tiegħi tennis tista' tgħid dinja kemm l-Ewropa barra l europa li minn dak l-aspett hija kol meta t għal pajizek huwa differenti mill-li jena tħal turnament individuali, ħarġ li ħazin, tlift, daqsek, unnaġo morru next one, next one, dejjem għandu jkonekta ġeviri, imma differenza li inti dejjem et iġor pis li mux tijak bis, imma ovjament et t matim, li meta t matim, jinti t-tiprofatati l-iktar 50% tijak, għax forzi bil-rebħa jew telfa xajab ħajja fetwa l-andament e, ta' tim. Allura, ovvjament, il-pis ikun daċxe iktar il-wejt, e, ikun daċxe iktar ta' responsabilta. Il-lum, Edward Baldakino għadu jikompeti, jirifirinna fu li ovvjament għadda zmin, naturalment pal kulħat għibert fleta, e, izda għadu jikompeti? Ema għadja, jina għara, il il-ġurnata għaddin jikompeti, fu mentalità totalment differenti. Illi biex purament imur njiħu pjeċir. Iġbiri għadni kompeti uh, fil-Lig Nazjonali, uh, fil-First Division, ġili uh, nitħoċi turnament, pero l-aspirazzjoni tijaj mux pal-qabel, illi nitrenja uh, u kwasi pressure biex jena nasal, uh, im biex nerbax il-kampjonat. Ma imurem u merba biex li jieġi jieġi tipo imma biex nibqa biex najt għajt għattif. Anka namelaw kol, għankun sinċir, iktar namelaw kol għall-istudenti ti għaj biex ovjament um, dak li najt jara li forse namlu u forse namlu l-omiziet Kif semmejt, eh, l-lummet tilbes aktar żarbun ta' koċ. Kif inu differenti, naturalment, eh, semmejna l-esperienz li kellek fuq livell nazzjonali u internazzjonali eh, bħala player, illum bħala coach, kif inu differenti l-irwol ġifri bħala inti qabel namlu mod xassifer barra. Yes. Tajjeb, bħala player għandek preparamenti mod u bħala coach preparamenti naturalment mod iħor. Kif inu ma differenti zewċ irwoli? Ara, Andre, min dal l aspetin u l-laki il-li għamit karriera ta player, għal-raġuni il-li jiena meta et nifem ferm iżjed u koll il-player. Et nifmu mill-aspet fuq il-mejda u anka barra il-mejda. Aġda kullħat uman, kullħat ikollu ikun ta' u koll under pressure, meta ħajla b speċjali f-kampjonati, World Championships, European Championships, illi taf illi ħajkollok avversari ta' ċertu level. Emma li għaddejt minnom, għallura nista nifem u nejn u koll aħjar biex il-player l-inkuretni k-koċja n kalm kem jista jkun biex jati lahjar performance tijaw. U mill-aspetta k coaching għanajdu għek l-lum il-ġurnata, nħosni kważi illi meta, mux kważi, u għan verita' onestament, illi nkun happy meta nara il-li għajen um, student jiena minxiej ullumna raħ forsi ġibċertu rezultati, iktar mill-li kwasi et nil-ap u għerbaħt jiena. Għidħak i għasodisfazzjon għibbira lija. Eddin naraw għanki r tijak, et ovjament ta il-coaching il players taħjib li najdu li ma plejers ta' team <transl> nazjonali, eġveri yes, yes, yes. jinti partim il-team ta' coaches em, ta' nazjonali <transl> yes, yes, yes. X'ikun għaddej, jġifiri. Mmek, mmek, Emmek bej settu viħor, Andrea, illi emmek għedin għara European Championships tal-UTS, illi nti kollok ġastu minitz, bej settu viħor, u ti prova illi during ta' kisset, te zamina xem u memx għaddej, biex forsi meta' jieġi f'dak minutes break, tejn izjet il-player tijak, forsi xandu jgħamil biex jasal biex jirbaħ l-obatijaw ċie għamel player ta' table tennis aħjar minn player ieħor? Ara, disiplina hija importanti, jfiri il-talent, il-talent li t-tikun, jfiri jgħna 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 talent naturali, jgħna jgħna talent naturali jgħna ma' jgħna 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 u talent, jgħna u jgħna u u jgħna fi table tennis il-lum jgħna ġurnata jgħna jgħna fizikament fuq il-mejda, pero importanti u koll li tkun sot mentalment. Illi jinti mo speċali aħna meta t-tilab World Championships, t-tilab ġoswali, ġoħol li kunem per eżempju xie 30-40 tables, t-tilab ġi li kunem 10.000-15.000 spettatur għandek dak l-istorbju, jiviri jinti t vera, t-tallem, t biex tasal, biex tifoka, biex terbaħ l-avversarju tijak. Għifiri, mentalment, hija importanti ħafna, ħafna, ħafna. L-lum, ovvjament, inti għandek l-akademja tijak, ta' table tennis, kif innu differenti il-taħriċ li jenata naturalment differenti forsi il-retratti il-li rajna u ma level Naturalment, fuq nazjonali rridu jkunu preparati biex imorru jikompetu barra. Pero, meta jieġi tifel ta' sabat minn snin, snejn jieġi veri nista' unajdu la' azikun jafizom il-pala, xinu ma l-ewel passi biex player ta' dak il level jasal f'level nazzjonali, nazjonali, national champion, jie partieċipa internazjonalni. Uwa challenge bieħra lija, il meta jieġu dikleta il-li kifetta jitajab inti la' azikullom ideja ta' t-tibli jinn nemmen ħafna, dikja il mentalità tijaj, illi nara illi dak li student, apparti li bda għalmu right way kif jilab, l-importanti li nara f'dak il-level jiena, illi nuhluq atmosfera li hu pjeċir. Aċa kiet hu pjeċir, għaj kompli jieġi, un-baħt jibda jitaħallem bil mod il-mot. Jibiri, nemmen illi f'dik li tritt ta' d-datta b-mod li l-student għet jitalem u għet jieħu pjaċir mill-li għet tamel ma' adulti li għet tippuċja bis ar li għan għal-rezultati. il-level nħob nżom dik il-wej biex narax. Etiopja ċi jirħalli kompli jitallem u jkompli jġi sewa. Però illum il-ġurnata li għandek anki esperienza vasta fil-coaching, nipaw nitkelmu fuq dan il-punt għax naħseb li huwa importanti. Em, kifet nejdu, meta jkun tifel zaħi jkun mill-ewel jider li prometti jew kella jista jġi bit-training. Kifet tajib inti temmen fil-abilta fil naturali, ikun? tara differenza bejn player li tara li prometti għaxuwa naturali għandu talent u player li forsi jista jitalli. Mistoqsija interesanti ħafna. Eħra, kifat tajjeb nemmen jien bit talent naturali sewa. Pero ikunem u koll anka studenti li forsi ma jkunx daqsek naturali. jew koll studenti li ġejjien anka minn sports uħrajn illi bid-determinazzjoni taħħum u li vera kunu daħlu fil-loba u vera kunu jishtiju jaslu. Għiviri għanna players illi l-lum il-ġurnata għanka għedin fit-tim nazjonal tas seniors illi kienu iffukati fuq futbol, per eżempju. għiviri ma' kunu ġdaqseg player ta' table tennis imma tant persistew, tant trenjaw illi l-lum il-ġurnata laħu kol li tkun naturali, ovvjament, hija plus. Et tifimni ġibiri hija plus. Imma dejjem wieħed jekk jitfa' hemm, dejjem wieħed jista' jasal. Naturalment kif qed ngħidu jista' jkun lum hemm iżjed mezzi biex wieħed jasal, Forse fi żmien li kont qiegħed tilha inti mill-kategoriji tal-juts, forse, rrid tkun iżjed naturali mill-lum għax illum hemm iżjed mezzi sabiex tasal. Però bħala coach u pala player li jissegwi l-loba nazjonali naturalment mux it-fall tal-akademja tijak bissax ikunem ma kif nafu t organizzati fuq level nazjonali. Kif tara il-futur ta' table tennis f-Malta tara li jem players li promettu li kunu ta' level internazjonali? Arrejna bħala l-loba b generali, ġenerali nara li jem futur sabiħ. Arraġuni, illi għuħafna akedemis, palma għande akedemijena għem akedemij soħraħin, għallur għakulħat ta' ti' għamil xol siwi, u min daw l-akedemis għet jħorġu il-frottaxhom, għet jħorġu players ta' ċertu kualidgħajiet. Illi permetstek l-loba għet t-tigber, u għet t-kwenna u kwallanka rezultati pozitivi, għet t-kwenna players u kol illi għet jelabu għanka ġol differenti ġewwa l europa u dikija xi ħaġa oħra wkoll li qed il-logħba, jiġri nara nara futur sabiħ kem bħala kwantità u kif ukoll kem bħala kwalità. U forsi baqanna ftit ħin niddiskutu anki r-riżultati li nkisbu fil lob tal pajiz żar ta' Mejju li għadda. Naturalment it-table tennis kien wieħed mill-aktar sport illi ġab medalji għall-pajjiżna, berba medalji tad-deb tnejn fidda u waħda bronz, tnejn yes. minnhom kelli xorti li nirrapportom jiena. <laughs> um, kif jawgura dan, eh, daw ir-riżultati naturalment iħeġġu lilek bħala kowċ u kowċi soħra kif semmejt li f'pajjiżna um, li jkomplu jaħdmu biex dawn ir-riżultati jkomplu ġejjin. Ovjament kif qed tajjeb inti tebi tennis bi Nations kienet waħda mid-dixxiplini li l-aħħar tista' tgħid il-maximum ta' medalji li tista' tieħu sewwa. Di jirriżulta xi ħaġa pożittiva fiha, illi anka kien studenti li qed u jaraw dak il level u jaraw dik l-atmosfera hija eh, sabiħa. Ovvjament eh, anka mill-aspett eh, ta' fej jitfall anka molto Olympic Committee, meta eh, ovvjament tara da' tip ta' rezultati, forsi wieħed jista' jgħin anka lill-Association u l-Association tista' l'academies iżjed l association, association te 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 Academies allura katina hija ħaġa li kulħadd ħajgawdi ħajgawdi minnha. fuq nota personali xemm. Jistenna l-Edward fil-futur, naturalment aktar coaching, Um, forsi jissammilna xieħħħġa li t uh, forsi li bħala player um, uh, malħħħċi u uh, forsi ta' aqtamila ħjar u um, t ta' bħala coach forsi um, ta' aħra xieħħħċi players minn t kjer bħuċċertu għun uri xi uh, li k-dak. Um, Mill-aspet ta, ta' coaching um, naħseb iktar muħatja d-dizmin flokin naqas kważi etin għax tista' tajt kważi impenjat kuljum, jew qed nikkowċa personali, jew emmallura allura għandhom xi turnament jew hemm il-lig, allura nkun involut ċorta ovvjament immun narhom ukoll ħafna drabi. L-aspirazzjoni tiegħi ħa illi kif l-ewwel, illi players li mhux speċjali jkunu bdew minn zero u il-ġurnata waslu fejedin, għalija xaħġa li nishtiq nkompli ma' maħafna u ħafna studenti uħra. ċi mis bħala fil-kalendarju ta' table tennis, forsi tajdinna x-kampjonati ġejjin dal-waqt u fej ħajkun involut specialment tim nazjonali malti fuq level internazjonali. Yes, għara, essa within two weeks uħra, mal ewwel ħajibda il-lik nazjonali, M-4 divisions, 4 divisions huma mimlikin, sewwa, ġifieri hemm dak huwa il-lig illi jagħti saħħa għax hemm attività l-ġimgħa kollha every week sewwa. Fil-viċin ukoll għadu kif kien hemm tournaments ukoll ranking tournaments u ħajġ hemm ranking tournaments ukoll mal-ewwel ix-xar id lokalment tista' tgħid is-season telaq u issa ħajkompli bil-lik kifat. U bħala internazjonalment, ovvjament, hemm players ukoll li kifat qed barra minn Malta ma' klab però bħala tim nazzjonali fil-viċin jerġa' jkollna l-European Championships, World Championships u nerġgħu preparamenti għalihom. L-aħħar mistoqsija qabel nagħlqu il-messaġġ tiegħek forsi għal minn ijet segwina, tfal li għadhom u forsi llum se ma titkellem u qegħdin jitħajru jers u lejn il loba ta' table tennis, il-parir tiegħek f'dan ir-rigward naturalment u kif tħeġġġhom sabiex anki kif semmejna anki qabel jekk m'għandhomx idea tal-logħba. Yes. Jistaw l-lum jiktlu għanka fuq il-medzi u jaraw il-li fej jistaw minn biex jank jistaw tahriċ, jina anka mux tebida nizbis, anka ma ta' muġoliskejja l-unamel anka forsi xie talk zaħira, forsi xie exhibition, dan bħal kollox, dan ħat ma jkun tajjeb mill-ewel, jina imma ti prova liktalik għansi tal-parir il-li dawk li tajiet zaħr jiprovaw sports differenti, un bat inti tajt smara, jina effet jajt f'dal-sports, jina f'dal-sports u għet jiprofa, imma l-importanti li tamil l-ewel pass u prova Għaxin kella, ekk ma tiprofax, ma tafx, jina provajt kont, ma konx nafli, li tajjeb, iġbiri, u bat tibda pass pass minem. Edward Baldacchino, għazalna fitmim din l-intervista, grazzi ħafna tal-li kont maħna, grazzi tal-li zegwajtuna, auguri għal-futur u ovvijament nawgura l tal tal kollu l-eksept fil-karriera u nawgura l il l kompli t l Grazie tal-l-aj. Grazie. Ta Andrek.